Bonġu tfal, illum kif qed taraw Julia Lynn u Adrienne diġà għandhom xi ħaġa f'idejhom. Inti Julia Lynn, inti lil min għandek f'idejk? Il-barker. U da x'inhu huwa, x'annimal huwa? Kelb. Kelb. U inti Adrienne, x'għandek f'idejk? Għandek il-Tom, u Tom huwa? Qattus, mela għandna kelb u qattus. Imma f'dal każ jismu Tom, tajjeb. U tafu għalfejn għandhom dawn l-ismijiet? Għaliex dawn iż-żewġ tan-nimali, dan il-wieħed ħajkun iktar minn wieħed kelb u ħajkun iktar tates ukoll. Però aħna hawnhekk għandna wieħed u wieħed. Għaliex dawk qegħdin f'dan il-ktieb li għandi f'idejja jiena. Il-ktieb tal-lum ħajkun jismu Milli Molly u l-ħallil tal-qtates. Qegħdin naraw hawnhekk fil-faċċata, tgħidulix qegħdin naraw fil-faċċata tal-ktieb? Il-bouncer, barker u l-tom. Il-Tom biss imma hemm fis-siġra. Qattus ieħor. Hemm qattus ieħor illi għandna fl-istorja. U isfel, apparti il-kelb jimbaħ, il-żewġ tiklib jimbħu. Għandna lil min hemmhekk? Il-barker. Apparti li żewġ tiklib jimbħu imma lil min għandna wkoll? Il-Milli Molly. Il-Milli u l-Molly. Min huma Milli u Molly? Dawn is-żewġ tfal. Dawk iż-żewġ tibniet, Milli u Molly. Milli u Molly huma żewġ karattri illi twildu ġo ħanut tal-artiġjanat fi New Zealand. Din l-awtriċi ta' dan il-ktieb kellha dan il-ħanut u din kienet taħdem dawn il-pupi. Hi ddeċidiet li tagħmel dawn il-pupi, semmiethom Milli u Molly, għamlet waħda bjonda u l-oħra mlita samra. Ir-raġuni għalfejn għamlithom waħda bjonda u l-oħra samra hija biex turi illi ma hemm l-ebda differenza bejn ir-razzezz tad-dinja. It-tfal kienu jidħlu fil-ħanut tagħha u kienu dejjem jistaqsuha fuq dawn il-pupi li hija kienet tagħmel istess. U din l-awtriċi tal-ktieb u sid dan il-ħanut kienet dejjem tirrakkonta dawn l-istejjer sakemm fl-aħħar fis-sena 2000 iddeċidiet illi dawn l-istejjer li kienet tirrakkonta l-tfal tpoġġihom fi ktieb. U minn dakinhar mis-sena 2000 inkitbu ħafna u ħafna stejjer fuq Milli u Molly. U aħna llum ħanaqraw il-verżjoni bil-Malti. Il-verżjoni bil-Malti tasal lilna bis-saħħa ta' Franz A. Tart. Mela Franz A. Tart kitbilna l-verżjoni bil-Malti fil-waqt li Jill Pitar kitbitilna il-verżjoni bl-Ingliż. L-illustrazzjonijiet ta' dan il-ktieb huma ta' Chris Morell. Il-ħaġa partikolari ta' dan il-ktieb hija illi fl-istess ktieb għandna kemm il-verżjoni bil-Malti kif ukoll il-verżjoni bl-Ingliż. Jiġifieri meta tkunu qegħdin taqraw dan il-ktieb tindunaw illi għandna bil-Malti u għandna bl-Ingliż ukoll. Jiġifieri jekk ikollkom dan il-ktieb tista' tgħid pereżempju illum ħanaqrah bil-Malti u xi ġurnata oħra taqrah bl-Ingliż. Mela għandna dik il-kumdità wkoll li fl-istess paġna għandna iż-żewġ lingwi. Aħna llum kif nagħmlu dejjem ħanaqraw il-verżjoni bil-Malti li waslet lilna bis-saħħa ta' Franz A. Tart. Tajjeb. Mela, x'taħsbu? Nibdew? Ħanaraw daqsxejn dawn il-kelb u dan il-qattus fiex jidħlu f'din l-istorja ta' Milli u Molly. Tajjeb. Għaw fej qegħdin hawnhekk. Ġo? Ġo xi park forsi? Hawnhekk kara x'qed jagħmel dan it-tifel hawn wara? Qed jitbandal. Qed jitbandal jisu hemm xi park hemmhekk u hawn it-tfal jilagħbu. Din nara tonxor. U hemm reda tonxor. Qegħdin jilagħbu. Hemm qegħdin Milli u Molly qed narawhom qegħdin jilagħbu b'xi żewġ pupi. U barker qegħdin hawn. Ekku, il-kelb u l-qattustan qegħdin hemm, però
Mhux huma biss, hemm żewġ tiqtates u żewġ tiklib. Ħanibdew. Barker u Bouncer kienu jimbħu b'mod aħrax għal kull ħaġa ta' xejn. Ħadd ma kien jagħti kasom, Millie u Molly kienu jinjorawhom. Mela hawnhekk il-Millie u l-Molly x'qegħdin narawhom jagħmlu? Jilagħbu. Jilagħbu u jinjoraw l-imbieħ tal-klieb, araw il-klieb qegħdin jimbħu, imma Millie u Molly qed ikomplu jilagħbu mhux qed jagħtu kasom. U lejn min qegħdin jimbħu Millie u Molly? Skużawni, lejn min qegħdin jimbħu il-klieb Barker u Bouncer? Tates. Lejn il-qtates li qegħdin? Fuq sidra. Qegħdin fuq is-siġra. X'iridu tajt mingħand il-qtates daw? Biex jikluhom. Taħseb? Il-laħwa Klib jiklu tates. tajt, joħobbu jimbħu lejn il-qtates naħseb. Imma huma jħobbu jiklu tates u jkejpijiet. U l-klieb. Il-klib jħobbu jiklu il-ħut. Tajjeb, ejja ħankomplu naqraw, ħanaraw daqsxejn għalfejn dal-klieb qegħdin jimbħu. Barker u Bouncer. Hawnhekk x'taħsbu? Qegħdin jinjorawhom Millie u Molly hawnhekk. Le. Ma tantx donnom jistgħu hawnhekk għax qegħdin quddiem xulxin. Mela ħanaraw. Jum fost l-oħrajn, Barker u Bouncer kienu qed jimbħu bħas-soltu. Meta f'daqqa waħda, Bouncer derjola mat-tieqa. Rid jiġbed l-attenzjoni, iktar attenzjoni mis-soltu wisu hux vera. Għax saħansitra mar jimbaħ mat-tieqa hawnhekk. U l-qtates fejnu? Qegħdin fis-siġra. Imma jekk il-klib jismu mill-Molly u jħallif tal-tates, naħseb il-ħallil ħadon. Taħseb? Il-ħallil tal-tates ħadon. Medinx fis-siġra infatti, ħanaraw daqsxejn. Naħseb tal-abaġel u ħall-tates. Ħanaħsbu ftit issa. U Marmalade u Tom il-qattus ma kienux fuq is-siġra tagħhom, arawa s-siġra vojta. Mela wieħed mar biex jiġbed l-attenzjoni ta' Millie u Molly. Liħor ħares lejn is-siġra illi m'hemmx qtates fuqha. Millie u Molly indunaw li kienet ġrat xi ħaġa serja. Taħsbu li l-klieb qegħdin jippruvaw jgħaddu messaġġ. Iva. Għandhom bżonn lil Millie u Molly, somux. X'taħsbu ħajatu kasom Millie u Molly? Iva. Araw hawnhekk. Wara min qegħdin jiġru. Wara Barker u Bouncer. Iva, hekk qisu. Barker u Bouncer telqu jiġru. Millie u Molly ġrew warajhom. Arawhom. Il-klieb ħarbu u Millie u Molly ħarbu għal warajhom huma wkoll. Daru ma' kantuniera u għaddew minn ġo katusa kbira. Taħsbu li Millie u Molly ħajidħlu warajhom ġo din il-katusa l-kbira? Iva. Min jafu jista' jkun jiġru warajhom qegħdin. Ġrew għal wara ċint u għaddew minn bejn il-ħwejjeġ minn xurin. Laħwa, taħsbu li ħadd irrabja ma' daw il-klieb din il-persuna li naxret il-ħwejjeġ? Iva. Jista' jkun u għax tibża li ħamġula il-ħwejjeġ. Jagħmlu xi ħaġa jikluhom. Tajt. Qasmu minn ġoġnien u qabżu ħajt. Laħwa, x'ġirri qegħdin jieħdux. Ġrew tul it-triq u għoddew minn taħt xadba. U min qed isegwihom dan il-ħin kollu? Il-klib. Il-klieb qegħdin jiġru fuq quddiem imma min qed isegwihom?
Millie u Molly dejjem isegwu l-klieb qegħdin jiġru warajhom il-ħin kollu. Qasmu pont u għaddew minn bejn munzel kaxxi. Nillami. U għaw xġara. Waqaw, il-laħwa. Sama Millie u Molly baqgħu deħlin fuq Barker u Bouncer. Arawhom l-erba li huma waqgħu mal-art baqgħu deħlin l-erba li huma f'xulxin. Weġġaw tajt. Nisperaw li le. Huma biss waqgħu. Le. Wisu għaw iktar nies jaqgħux. Il-ħallel tal-dates. Tajt. Il-pulizija. Li waqgħu lil-ħallil tal-qtates li ħabat mal-pulizija u qalbu. Laħwa xi straġi. Kulħadd jaqa' melajjat. U l-min qed naraw ukoll fl-aħħar. Tom u Marmalade. Immu mal-qtates mela għalhekk ma kinux fis-siġra. Kellek raġun Ġulja lil mela. Vera kien ħadhom xi ħadd saw vera. Brava. U waqt li kien nieżel fl-art, il-pulizija laqa lil Marmalade u Tom il-qattus. Ejja, almenu, laqaħħom ma weġġawx mela Tom u Marmalade. X'taħsbu li se jagħmel il-ħallil tal-qtates? ħajjet li ħalli bat meta ħadd ma jarahom jerġa' joħodhom. Imma x'qed jipprova jagħmel hawnhekk? Jiġri jaħrab. Li jaqbadhom. Ekku, il-ħallil tal-qtates irnexxielu jqum u ħarab jiġri. Barker u Bouncer tħabtu biex inħallu minn ma' xulxin. Kienu għadhom jippruvaw iqumu daw minn mal-art, Barker u Bouncer arawhom għadhom qed jippruvaw iqumu minn mal-art peress li huma kienu l-ewwel li waqgħu. Millie u Molly ħadnu magħhom lil Marmalade u lil Tom il-qattus. X'taħsbu? Millie u Molly ħassewhom ferħanin li kellhom lura lil Tom u lil Marmalade. Iva. Ek jidrux u naħseb anke l-qtates qegħdin kuntenti li rritornaw lura għand Millie u Molly. U mhux għand il-ħallil tal-qtates. Waqt li l-pulizija farfar ħwejġu mit-trab. X'taħsbu l-pulizija rrabjat? Le, speraw. Barker u Bouncer, din id-darba kellkom raġuni tajba l-fejn timbħu, qal il-pulizija. Iżda ħafna drabi timbħu għal xejn b'xejn. Il-qudiem jekk ma jkunx hemm vera bżonn ma rridx inbih u konfużjoni għal xejn b'xejn. X'qed jitlob minn għandhom mela l-pulizija? Ħalli l-klip ma jgħodux jimbħu għal xejn. Ekku. Jimbħu biss meta jiġri l-ħallil tal-dates. Meta jiġri xi ħaġa biss, mhux joqogħdu jagħmlu ħafna storbju għal xejn b'xejn. Tajjeb, mela l-pulizija wissihom lill-klieb. X'taħsbu? Barker u Bouncer se jobduh lill-pulizija jew ħajkomplu jagħmlu l-istorbju għal xejn b'xejn. Jabduh. Nisperaw, nisperaw. Issa naraw mela. Barker u Bouncer fehmu eżatt x'rid jgħidilhom. Qegħdin jimbħu hawnhekk. Le. Din jgħidu. Għalkemm il-qtates qegħdin fis-siġra m'qegħdinx jimbħu lejhom arawhom qegħdin kwieti. U bdew hawnhekk lill-pulizija, u bdew bravi. Meta mill-ġdid reġa' kien hemm ħafna u storbju, kulħadd induna li veru kien ġrat xi ħaġa. Din id-darba
Barker u Bouncer qabdu lil ħallil tal-qtates fil-fatt. X'reġgħet jipprova jagħmel dan? Nieħu l-qattus. Qed jerġa' jipprova jisraq lil qtates. Imma darba meta Barker u Bouncer bdew jimbħu mill-ewwel emnuhom. Darba iva, ma kellhomx għalfejn jobdumu jiġru wara xulxin. Għax bdew jimbħu mal-ewwel u qabduh fil-fatt lil ħallil tal-qtates arawh. Waqt li għadu fis-siġra stess. Talmuha kienu mela l-lezzjoni Barker u Bouncer. Iwa. Talmuha tajjeb, u bis-saħħa tal-lezzjoni li talmu li ma jimbħux għal bxejn, salvaw lil qtates fil-pront mingħajr ħafna komplikazzjonijiet. Proset Barker u Bouncer, qal il-pulizija. Din id-darba mbaħtu għax vera kien hemm bżonn. Barker u Bouncer fehmu eżatt x'rid jgħidilhom. Kienu ħadu il-messaġġ, fehmu x'kien qalilhom il-pulizija meta wissihom biex jimbħu biss meta jkun hemm il-bżonn. U hawnhekk fl-aħħar mill-jum li qed jgħidulna nisperaw li ħadtu gost taqraw jew tisimgħu din l-istorja. Tajjeb, u hemmhekk reġa' għandna il-Millie u l-Molly. X'terilkom, għoġbitkom din l-istorja? Iwa. Tajjeb. Mela, issa ħna llum lestejna daqsxejn ta' logħba. U issa, minflok ħajkonna qattus u kelb, darba ħajkonna żewġ tiklieb, mela Odrien, tini naqra l-qattus tiegħek inti. U minflok issa se jkollna kelb ieħor għandna l-Barker u l-Bouncer, tajjeb. Mela Barker u Bouncer qegħdin għal Julia Lynn u għand Odrien. Issa jiena ħanatihom ftit istruzzjonijiet. Tistgħu tqumu bil-wieqfa issa, ta? Ħanatihom ftit istruzzjonijiet. U Julia Lynn u Odrien ħajmexxu lill-klieb tagħhom fejn ngħidilhom jiena biex bekk nipprattikaw ftit mill-kliem li rajna fil-ktieb. Tajjeb, mela. Barker u Bouncer jitilgħu fuq il-kaxxa. Barker u Bouncer imorru wara l-kaxxa. Barker u Bouncer jgħaddu minn taħt il-kaxxa. Bil-mod, wara xulxin, għax hekk ħajaqtu. Ejnu l-xulxin, biex joħorġu. Ajjeb. Barker u Bouncer għaddew minn bejn il-kaxxa u s-siġijiet. Hawnhekk jiġifieri. Mexxuhom, mhux taħt is-siġijiet għedtilkom jiena jsibgħuni jerġgħu. Barker u Bouncer għaddew minn bejn il-kaxxa u s-siġijiet. Qegħdin intom jiġifieri, mexxuhom lil hemmhekk, mexxihom. Tajjeb, u inti Odrien ħadd tmexxih lil tiegħek. Tajjeb. Barker u Bouncer marru fuq quddiem tal-kaxxa. Barker u Bouncer telgħu fuq il-kaxxa. Barker u Bouncer għaddew minn bejn iċ-ċint u l-kaxxa. Barker u Bouncer le, ħadd ma qalu biex jitla fuq il-kaxxa. Barker u Bouncer għaddew minn taħt il-kaxxa. Wieħed, ma jgħaddux it-tnejn. Lisa, ħroġ tiegħek ukoll, Lisa. U Barker u Bouncer bdew jimbħu lejn qattus.
bouncer ħajobdu lill-pulizija u ħajiqfu. U Barker u bouncer telgħu fuq il-kaxxa u baqgħu hemm. Tajjeb, fa, nispera li tistgħu tilagħbu din il-logħba intom ukoll, tistgħu taqbdu xi annimal bħal Barker u bouncer tagħna u tilagħbu ftit u tpoġġuhom f'postijiet differenti biex bekk tipprattikaw ftit daw il-prepożizzjonijiet tajjeb. U hekk aħna ġejna fit-tmiem ta' storja oħra. Bħal dejjem grazzi lill-Kunsill Lokali ta' Ħalsafi u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. U aħna flimkien ma' Barker u Bouncer u Julia Lynn u Adrian ħanħallukom bħalma nħallukom dejjem. 3, 2, 1 il-qari tal-ġen. Saħħaġa, nisimma storja oħra. Saħħaġa, nisimma storja oħra. Ċaw, saħħaġ bal! Darba oħra.